Sinjur Alla, int li jint, jiena jien opra tiegħek, xogħol ta' tjubija tiegħek, xogħol tal-omnipotenza tiegħek u xogħol tal-erf tiegħek. Iffurmajt li ġismi u tajtni ruħ ġbija tiegħek biex bija narfek u nistqarrek kreatur tiegħi. Iżda billi ħallejtni liberu fil-volontà tiegħi, jiena dejjem fil-periklu li meri r-rieda tiegħek, jekk inti ma sostinix bil-grazzja tiegħek. Għandi bżonnok għal kollox, għalhekk la tabbandunanix meta fija tkun naqset il-ħila tiegħi. Sinjur Alla, inti hawn u jiena fik. Inkellmek u ma narakx b'għajnejja, imma perswass li inti ħaj li qiegħed tarani u tismanu li tifhimni. Inti l-kreatur tiegħi, inti l-missier tiegħi u jiena ibnek u għalhekk nirrikorri lejk u nitolbok li żżomm li dejjem f'idejk. Għalkemm jiena ħażin u midneb, nieħu gost inkellmek u narak majestus fl-opri ta' jdejk. U nkellmek bil-konfidenza għax jiena opra tiegħek, għax inti urejtna li hija l-għaxqa tiegħek li tkun mawliet il-bnedmin.